Aħna x'għandhom bżonn nazzjonalisti, m'għandhom bżonn kap tal-oppożizzjoni. Għandhom bżonn xi ħadd issa li jibda jibni l-partit jasal jirbaħ. Għandhom bżonn Prim Ministru. Li jkun qed jħabbata ma' Robert Abela. Issa, meta nħares lej Adrian u lej Alex, f'dan il-moment, jien min nara Prim Ministru. Dan qalu l-preżentatur Pepi Azzoppardi waqt intervista fil-podcast ta' Niki Karwana. Azzoppardi spjega kif meta Delija kien kap nazzjonalista, il-medja kollha, inkluż dan l-istazzjon, kien jirċievi leaks minn dak li kienet isseħħ waqt il-laqat tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Konna nirċievu live x'qed jiġri fl-eżekuttiv. L-ex-preżentatur ta' Xarabank iddefenda wkoll it-trek record ta' Delija bħala kap nazzjonalista bejn l-2017 u l-2020. B'referenza għal fatt li l-Partit Nazzjonalista kien tiġib riżultati elettorali diżastrużi taħt it-tmexxija tiegħu, Peppi sostna li Delija ma kienx ingħata iċ-ċans biex imexxi.